Obbligat li nibgħat ittra lill-Prim Ministru ħalli jipprovdi s-sigurtà meħtieġa lil Jonathan Ferris u lill-familja tiegħu. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista u tal-Oppożizzjoni Adrian Delija waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-bini tal-Parlament. Nitlob illi tingħata l-ogħla protezzjoni mhux biss tal-liġi imma wkoll tal-forzi tal-ordni lill-persuna, lill-familja, lill-proprjetà ta' Jonathan Ferris. Il-kap tal-Oppożizzjoni semma kif Ferris u beżana s-sigurtà tiegħu innifsu u li diġà għamel il-preparazzjonijiet għal wara mewtu. Dan hekk kif Ferris qed isostni li hu għandu aktar informazzjoni dwar l-investigazzjoni brabta mal-iskandlu Panama Papers. Ferris jinsab aktar u aktar beżan wara l-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia li nqatlet b'karozza bomba. Huwa tal-biża ta' tkexkix illi Jonathan Ferris jgħid illi hu qed jagħmel il-preparazzjonijiet, għamel il-preparazzjonijiet għal wara mewtu. Qed jieħu dak il-passi biex jara kif ħajamel biex jipproteġi lill-familja tiegħu u l-informazzjoni li għandu anka wara mewtu. Wasalna f'dan l-istat f'dan il-pajjiż. U għalhekk meta jiġri dan kollu, meta ir-reazzjoni tal-Ministru tkun illi jikkonferma l-fatt, imma jgħid imma b'daqshekk m'għandix għalfejn nirreżenja, meta l-Prim Ministru fid-dawl ta' dan kollu jibqa' siket, ma jgħid xejn. Il-kap tal-Oppożizzjoni waqt il-konferenza tal-aħbarijiet għamel anke referenza għal dak li sostna Jonathan Ferris li hu ex spettur tal-Pulizija u ex uffiċjal tal-Aġenzija kontra l-ħasil tal-flus, l-FIAU, li hu kellu jitlaq mill-korp tal-Pulizija f'Ġunju tas-sena l-oħra minħabba intħil mill-Ministru tal-Intern ta' dak iż-żmien, Carmelo Abela. Kien hawn fejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista u tal-Oppożizzjoni talab għar-riżenja ta' Carmelo Abela. Jonathan Ferris kien spettur tal-Pulizija. Kien qed jagħmel indaġini u kellu ntħil ministerjali. Meta mbagħad kien kostret jitlaq mill-Pulizija mar fl-FIAU u fl-FIAU qal illi hu kien miexi, kien wasal, kien beda biex jinvestiga l-ogħla uffiċjali governattivi f'dan il-pajjiż, inkluż lill-Prim Ministru innifsu. U x'kien wasal biex jagħmel hekk Jonathan Ferris tkeċċa. Jonathan Ferris innifsu żvela li dak il-Ministru kien propju l-Ministru tal-Internu u Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela. Għalhekk aħna tlabna ir-reżenja tal-Ministru Carmelo Abela b'mod immedjat. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista u tal-Oppożizzjoni Adrian Delija kien akkumpanjat mill-Viċi Kap għall-Affarijiet tal-Parlament David Aġus, mix-Shadow Minister għall-Intern Beppe Fenikadami u mix-Shadow Minister għall-Ġustizzja Jason Azzopardi.